Tul il-lejl li għadda persuni mhux magħrufa għamlu ħerba f'żewġ teħwienet f'Taslima u fil-Ħamrun. Il-pulizija ġiet infurmata b'dawn il-każijiet ta' serq kmien il-ħadd filgħodu, bl-ewwel rapport li daħal kien għal stabbiliment li jbieħ il-ħelu fil-Ħamrun. Immedjatament fuq il-post marru pulizija mill-Assa tal-Ħamrun li sabu l-bib tal-ħanut żgassat u skattaw bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar il-każ. Minn dan il-ħanut insterqu flus kontanti. Ftit tal-minuti wara l-pulizija daħlilha rapport ieħor li ħanut tat-telekomunikazzjoni li jinsab fi triq Biżazza ta' Sliema kellu l-bib ta' barra mifquh. Fuq il-post marru pulizija minn Rapid Intervention Unit li daħlu fl-istabbiliment li kien vojt. Min informazzjoni li kiseb One News jidher li mill-ħanut insterqu ammont ta' mobiles ġodda. Il-pulizija mit-taqsima tal-forensika komplew bl-investigazzjonijiet tagħhom fejn iddokumentaw ix-xena permezz tar-ritratti. Ħadd ma weġġa' f'dawn il-każijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.